il-familja llum tajjeb għandek ħafna cross-border marriages. U anki, ma mx għalfejn tiżżewweġ fil-verità, ma jkun għandek it-tfal, għandek l-istess liġi tirregola kollox. Issa ħafna pereżempju Malta li jkun ma barranija jkollu tfal bħali pereżempju. Allora li ju tidħol fi cross-border relationships biex niftehmu ta' jkun hemm it-tfal u tal-affarijiet. Issa, jiena kieku nixtieq li tidħol anki hemm scale sħiħa. Kemm qed jiġru divorces u break divorzi u affarijiet. Relazzjonijiet li ma jirnexxux. Ma jirnexxux across Europe, jiġifieri hemm ħafna. Għalhekk l-Ewropa tittamel qafas pereżempju biex tirregola dal-affarijiet. Għax għandek pajjiż li jagħmel hekk, pajjiż li jagħmel hekk, u naħseb tkun taġit. Li taqbad l-expertise kollha tal-pajjiżi kollha biex tagħmel framework perfett. Għandek kollox. Fimt, jekk taqbad laqwa bniedem minn kull pajjiż għall-argument, għandek 27 laqwa bniedem li jifhem f'dal-affarijiet. U flimkien daw jagħmlu liġi tal-familja li għandek biċċa li tkun lokali ddeċidu għall-lokal u għandek biċċa kbira biex inti kemm jista' jkun tagħmel liġi across the board li tkun perfetta. U dan huwa fil-fatt għalhekk wieħed mill-għanijiet tiegħek li tasal għal dan il-framework. 100%. Għandek pereżempju European Court of Human Rights li inti fejn ma tasal xaw ħadd tmur hemm. Għaliex għandek tmur hemm, għandek ċajdu law 95% tal-cases li jintilfu għaw jintrebħu hemm. Ġi hemm xi ħaġa ħażejna. 95% tal-każijiet kostituzzjonali Malta u tmur relatati mal-human rights. Mal-human rights, tmur hemmhekk u tirbahom. Kien hemm ħafna pereżempju tal-proprjetà, l-antiki, għandek ħafna cases tal-familja li jmorru hemm u jirbħuhom. Allora, x'qed wasal biex il-qorti tagħna ma tiġġeddiġ? Mhux il-qorti, il-Parlament daw irid iġeddidhom. Mhux il-qorti qed tiddeċidi fuq il-liġijiet li hemm. Fuq il-liġijiet li hemm ġieli tiddeċidi minn ċerti artikli ma jagħtux kasom. Fimt? Però hemmhekk għalfejn għandek bniedem iddaħlu f'dak l-ispejjeż avukati u mbarazz meta għandek iċ-ċans tirranġa l-liġi Malta għalhekk qed ngħidlek. Ikun hemm direttivi u regolamenti li jkun across the board fuq il-pajjiżi, fuq non-inklużi. Fimt? Għax hawnhekk għandna element tal-voti, ġifieri tagħmel l-affarijiet biex takkwista l-voti. I mean, that's not democracy, bir-rispett kollu. U naqgħod ngħidu x'għan demokratiċi, fejn demokratiċi jekk inti l-voti qed tixtrihom. Naħseb xorta demokrazija ma' demokrazija li qed babasa u manipola. Għalhekk ċerti regolamenti li jkunu across the board tal-familja li għal-qafas u s-sinsla tal-Ewropa kollha fl-aħħar mill-aħħar, għandhom ikunu minn hemmhekk. Mela tlaqna.